Jiena għażilt illi mmur quddiem il-Maġistrat Aron Buġejja għat-tieni darba għaliex skont it-termini tal-inkjesta tal-Maġistrat Buġejja fit-tielet punt tat-termini tiegħu jingħad illi f'din l-inkjesta li mhijiex biss dwar e-grant imma wkoll jekk il-Prim Ministru jew membri tal-familji tiegħu jew ġendalli Keith Schembri jew Konrad Mizzi għandhomx kontijiet bankari fil-Pilatus Bank, u mbagħad fit-tielet punt jingħad jekk kinux involuti fi transazzjonijiet finanzjarji suspettużi fi ħdan il-Pilatus Bank. Is-sors li kellem lili u għaddili partijiet minn rapport ieħor tal-FIAU u dawn huma 4 paġni illi għandi hawnhekk indika kif diġà qrajtu f'The Malta Independent u għaw affarijiet oħra wkoll illi ma ġewx rappurtati illi saru transazzjonijiet fil-kumpaniji tas-Sur Schembri u fil-kumpanija tas-Sur tal-Ministru Mizzi u wkoll jissemma il-CEO tal-Pilatus Bank f'dan ir-rapport ukoll fejn jingħad il-Sur Karl Cini skont dan ir-rapport tal-FIAU, is-Sur Karl Cini ta' Nexia BT għadda envelope lill-CEO tal-Bank Pilatus u ssir rimarka f'dan ir-rapport ukoll illi mhux normali li s-CEO jiftaħ il-kontijiet. U allura dik għalija kellha biżżejjed rilevanza għall-inkjesta tal-Maġistrat Aron Buġejja. Jekk il-Maġistrat issa hux se juża din l-informazzjoni li xina għaddejtlu dawn l-4 paġni minn rapport ta' 120 paġna skont is-sors tiegħi. Jekk hux se juża din l-informazzjoni għall-inkjesta tiegħu jew nkella hux sejjer isejjaħ xi inkjesta separata u dika jara il-Maġistrat fil-kompetenza tiegħu. Hemm raġuni oħra wkoll għalfejn li kelli nidher quddiem il-Maġistrat Aron Buġejja għaliex is-sors li kellem lili għaddili bil-fom informazzjoni oħra illi jien għażilt li aħna ma nippubblikawx. U nibqa' ngħid illi m'għandniex nippubblikaw u din l-informazzjoni jien għaddejta lill-Maġistrat Buġejja biex jivverifika hu stess mal-FIAU. Din l-informazzjoni ma jidhirlix illi hija ta' ġid f'dan l-istadju illi tkun ta' konsum pubbliku anke għaliex mhix miktuba f'rapport. Din qalet lili u jindher li kelli ngħaddiha lill-Maġistrat biex jinvestiga hu stess u jara rilevanza. Jiena ir-raġuni għalfejn sejjer ngħaddi dawn l-4 paġni lilkom sħabi tal-medja u mhux biss nippubblikawhom aħna f'The Malta Independent għaliex fl-ewwel rapport tal-FIAU li wasal għandna aħna ippubblikajna aħna u ma ddejnieħx l-sħabna tal-medja. Però ir-raġuni hi għaliex il-bieraħ il-Ministru Konrad Mizzi dawwar stqarrija tal-FIAU illi b'kombinazzjoni jew nkella le ħarġet il-ġimgħa f'nofs il-lejl sa din hija aġenzija kif tafu intom ilkoll illi qaqqas tiftaħ ħalqa għaliex in-natura tax-xogħol tagħha u illi ma tikkummentax, però f'nofs il-lejl tal-ġimgħa flaxija ħarġet stqarrija ta' żewġ linji. U f'dik l-istqarrija irrepetiet dak illi għadna fir-rapport tagħna ta' The Malta Independent illi dan ir-rapport li qed nikwotaw minnu fejn hemm ir-revelazzjoni ta' kickbacks fil-każ tal-LNG tanker u wkoll mbagħad il-ħadd irrappurtajna illi kien hemm ukoll kif se taraw bis-sabajnejkom suspetti serji ta' kickbacks fuq u jinġibu wkoll raġunijiet għal xiex ta' kickbacks fuq il-privatizzazzjoni tal-Enel Malta. U huma qalu illi ir-rapport mhuwiex konklusiv. Il-Ministru Konrad Mizzi l-bieraħ fi stqarrija twila li ħareġ wara li kien hemm l-istorja fuq The Malta Independent tax jifhem illi dan ir-rapport ma jeżistix. Dan ir-rapport mhuwiex qiegħed fil-uffiċini tal-FIAU. U allura derli li ħabba l-integrità tal-gazzetta ta' The Malta Independent u anke għaliex intom ġurnalisti bħali u allura tifhmu xi dwejja meta ikollok uffiċjal pubbliku illi jipprova jiskreditak u jgħidlek illi m'intix qed tgħid il-verità għalhekk derli li għandi niċċirkola dan ir-rapport lilkom il-ġurnalisti mbagħad għażlu intom x'tixtiequ tkomplu tirrapportaw minnu.